Għaljien 30 metru fuqhom hemm eluf ta' effetti pirotekniċi. Għat-tieni darba l-kamra tan-nar Mount Carmel taż-Żurrieq ħejjew it-torrijiet ħanabi għall-attività Magic in the Sky. Żorna l-post fejn intramaw it-torrijiet u osservajna l-aħħar preparamenti għall-ispettaklu li l-pirotekniċi ilhom jippreparaw għal sena sħiħa. Il-membru tal-Kummissjoni tan-nar Daniel Zara spjega l-maġija fis-sema li l-pubbliku se jara dakinhar. Bosta siltiet pero mużikali fejn ikun hemm nar sinkronizzat mal-mużika u infatti il-ħanabi towers il-pjan tagħhom li joħolqu effetti uniċi f'dal aspett. Kif ukoll in between the pyro musicals ikun hemm ħruq ta' nar tradizzjonali Malti. It-tieni edizzjoni tal-ħanabi towers kienet riżultat ta' entużjażmu li juraw dawk li attendew is-sena li għaddiet. Fil-fatt se sservi wkoll ta' attrazzjoni turistika dan għax se toffri kemm elementi ta' festa tipika Maltija u vetrina ta' talent fejn għandu x'jaqsam xogħol tan-nar Malti. L-ispettaklu se jsir is-Sibt 25 ta' Lulju u jibda għad 9 ta' filgħaxija. Wara l-ispettaklu se jkun hemm spettaklu tan-nar tal-art fil-Pjazza taż-Żurrieq. Però, kurzita, xi tfisser il-kelma Hanabi? Hanabi huwa terminu Ġappuniż għal pirotecnica u peress li aħna bħala kamra tagħna aħna ispirati daqsxejn mill-pirotecnica Ġappuniża, użajna dan it-terminu biex insemmu t-towers tagħna Hanabi Towers.